Il-Pjazza 4 ta' Settembru li hija l-pjazza ewlenija tal-Isla se tkun imsebħa grazzi għal flus mill-Fond Kapitali li waqqaf il-Gvern. Fond li minnu l-Kunsill Lokali Senglejan ibbenefika 35,000 euro biex bekk jista' jibda l-ewwel fażi tal-proġett. Fażi li se tibda minn din is-sena u li fil-maġġor parti tagħha se tikkonsisti minn xogħol ta' pavimentar. Il-parti l-oħra tal-proġett se titkompla is-sena d-dieħla. Din tinkludi l-installazzjoni ta' bankijiet ġodda, pjanti u anke l-ftuħ ta' ċentru ta' informazzjoni għat-turisti. Il-Ministru għal-Ġustizzja u Gvern Lokali Owen Bonnici sostna li riġenerazzjoni sħiħa ta' din il-pjazza jistgħu jibbenefikaw ukoll il-ħwienet imdawrin magħha, dan minn barra l-benefiċċju għal residenti li se jgawdu minn ambjent aħjar. B'hekk se tiżdied il-possibilità li tinħoloq attività ekonomika ġdida f'din il-belt. Is-Sindku tal-Isla Justin John Camilleri spjega kif fil-pjazza diġà saret installazzjoni ta' Wi-Fi u kien hemm ukoll restawr ta' xbija tal-Madonna. Meta jitlesta dan il-proġett se jkun qed jaqgħad bosta postijiet uniċi li hemm fil-lokal fosthom il-Gardjola, ix-Xatt tal-Isla, il-Cruise Liner Terminal f'Boiler Wharf u diversi knejjes. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo qal li dan il-Gvern minn dejjem hemmen fil-potenzjal tal-Kottonera. Dan jirriżulta fi proġetti li jagħmel il-Gvern fil-Maċina, il-Ponta tal-Isla, il-Housing Estate u anki x-xogħol ta' restawr li tisir bħalissa fuq l-iswar tal-Isla. Żied li permezz ta' twaqqif ta' dan il-fond wieħed seta' jinnota l-kreattività ta' dawn il-kunsilli lokali.